Ikompla it-ton negattiv u mimli attakki min-naħa tal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Gregg f'din il-kampanja elettorali quddiem fiduċja f'pajjiżna minn investituri bħal EasyJet, GMAS u ST Microelectronics, Bernard Gregg infex jattakka lill-Prim Ministru Robert Abela. Dan huwa Prim Ministru illi nizzel lil pajjiżna l-aktar livelli baxxi. Fur-radju tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg reħila għal-passat u semma gvernijiet nazzjonalisti kif jagħmel ħafna drabi fid-diskorsi tiegħu. Però inti semmejt il-Gvern Nazzjonalista bena l-Mater Dei. Mhux hekk biss tagħmel il-Gvern Nazzjonalista. Hawnhekk semma kif fi żmien Gonzi PN infetaħ l-Isptar Mater Dei li dan bosta snin sakemm inbena Skanska li kienet il-kumpanija inkarigata mill-bini tal-Isptar Mater Dei fi żmien Amministrazzjoni Nazzjonalista snin wara kienet inżammet responsabbli għal konkos difettuż li kien instab li karatterizza diversi partijiet tal-isptar. 10 snin ilu kien instab il-konkos difettuż Mater Dei fi żmien meta Gvern Laburista kien irid jibni żewġ sulari fuq l-emerġenza biex jiżdiedu is-sodod fl-isptar. Analiżi tal-binja mill-kumpanija internazzjonali Arup kienet sabet li l-konkos fil-binja ma kienx b'saħħtu biżżejjed għal sular addizzjonali. B'riżultat ta' dan ġiet stmata l-ispiża ta' 150 miljun euro mit-taxxi tal-poplu biex dawn id-difetti jiġu irranġati iżda l-Gvern ma setax ifittex għad-danni lil Skanska għaliex saret waiver mill-Gvern Nazzjonalista mal-kumpanija li l-avukat tagħha kien Adrian Delija.